ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa rettur tas-santwarju. Iċ-ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa ir-rettur tas-santwarju Monsinjur Carmelo Reparo. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun magħkom il-koll. Merħba lilkom li qegħdin issegwuna mill-bogħod permezz tal-mezzi soċjali. Imma tislima ta' Kristu tasal ukoll lilkom. Lil-mulej tagħkom grazzja taslu f'dan is-santwarju. Issa li tħallna għal din il-Quddisa, ejjew nidħlu ġewwa fina u nitolbu l-mulej jaħfrilna u jaċċettana kif aħna. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-Emil u billi ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Flimkien, glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba, infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qatt tal-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu għal benefatturi ħajjinu mejtin ta' dan is-santwarju. Nitolbu. O Alla, inti ġbart id-digriti tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li nħarsu l-preċetti tiegħek biex jistħoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. Il-mulej qalli isimgħu dan, intom illi tikkalpestaw l-imsejken, intom illi temmu l-foqra tal-pajjiż u tajdu meta se jgħaddi l-qamar ġdid
ħanbijaw il-qamħ, meta se jgħaddi s-sibt, ħanferraw ix-xejr, inċekknu l-efa, u nkabru x-xekel, u nqarqu b'miżjien falz, nixtru bil-flus il-foqra u b'żewġ tiqrieq l-imsejken, inbijaw sal-karfa tal-qamħ. Il-mulej ħalef bil-foħrija ta' Ġakob, ma ninsa qatt xejn minn emilhom. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu faħru lil-mulej li jerfa lil-fqir. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Faħru oli fuq il-ġnus kollha il-mulej, ola mismewiet huwa sebħu. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li jħares l-isfel lejn ismewiet u lejn l-art, flimkien faħru lil-mulej li jerfa' l-fqir. U li jqajjem mit-trab l-imsejken u jerfa' mill-miżbla il-fqajjar biex mal-gbarat iqedu, mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Faħru lil-mulej li jerfa' lil-fqir. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, nitolbok l-ewwel net li jsiru suppliki, orazzjonijiet, talb u ratti l-ħajr għal bnedmin kollha, għaslaten għal dawk kollha li għandhom xi awtorità biex inkunu nistgħu ngħaddu ħajja fil-kwiet u fis-sliem, fit-tjieba u kif jixraq. Dannu tajjeb u jogħġob lil Alla s-Salvatur tagħna li jrid li l-bnedmin kollha isalvaw u jaslu biex jarfu l-verità. Għax wieħed hu Alla u wieħed hu l-medjatur bejn Alla u l-bniedem. Il-bniedem Kristu Ġesu li ta' lilu nnifsu bħala prezz tal-fidwa għal kulħadd u x-xhieda ta' dan ngħatat fuqta. U għal dan li jien kont magħmul xandar u apostlu qiegħed ngħid is-sewwa m'iniex nikdeb biex nagħllem lill-ġnus il-fidi u l-verità. Nixtieq li l-irġiel jitolbu kullimkien jerfgħu il fuq idejn safja bla għadab u bla ġlied. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja. Sidna Ġesu Kristu li kien għani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu min hu fidil f'ħaġa żgħira huwa wkoll fidil fil-ħafna. Min hu diżonest f'ħaġa tassew żgħira u dizonest ukoll fil-ħafna. Jekk mela ma wrejtux irwieħkom fidili fil-qlieħ il-ħażin, min se jafdalkom il-ġid veru? U jekk ma wrejtux irwieħkom fidili f'dak li hu ta' ħaddieħor, min se jagħtikom dak li hu tagħkom? Ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidien għax jew ikun jobgħod il-wieħed u jħobb il-ieħor, jew jintrabat
ma' wieħed u jistmel lill-ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-qalb tagħna tgħix minn nfisha biex timtela balla. Aħna nitwieldu. F'kull bniedem hemm xi ħaġa żgħira ngħiduha żerrija li hija miftuħa għal xi ħaġa kbira għal Alla. U l-qalb tal-bniedem sakemm aħna fuq din l-art ikollok x'ikollok u tkun taf il-min tkun taf, il-qalb tal-bniedem tistrieħ biss meta għandek lill-Alla. Jiġifieri, jekk għandi lill-Alla sibt kollox u jekk tlift lill-Alla fil-ħajja tiegħi nista' nitlef kollox. Vanġelu qasir illum u l-aħħar sentenza tgħid imma Alla il-flus Alla tiegħi, il-flus għandi bżonnhom. Il-flus huma mezz. Imma hawnhekk qed jgħid jekk il-kelma mammona flus isir l-iskop li għalih qed ngħix, jien mal-art tikbir li rasi u nibda ngħid il-but Alla tiegħi lill-Alla x'nambih. It-tajba li mhux il-qalb biss titbattal imma nibda nara l-kulħadd dubbien kif srajna fl-ewwel qari mill-profeta Amos u kif rajna fis-sejħa tal biex ikollna l-paċi. Ħammorru bil-mod. S'issa għedna li l-bniedem għandu bżonn mezzi biex jgħix, ix-xogħol dak li jaqla l-ħobżna ta' kuljum, imma meta jaħseb illi dak li faddal jew dak li jaħdem għalih jew dak li ngħidulu s-sistema ekonomiku isir Alla tiegħi, jien nibda naħseb ma għandix bżonn Alla lill-Alla x'nambih. U jien nibda l-attenzjoni tiegħi tkun f'dak li għandi u li se jkolli. Li se nġemma u li se naqla tant illi l-qalb tiegħi nipprova niffanga b'dawn l-affarijiet li llum hemm u għadha mhux hemm. U meta jien impoġġi dawn l-affarijiet qabel Alla, nibda nittiekel minn ġewwa. Mela din hija xi ħaġa importanti. Hemm affarijiet li huma importanti. Marti, żewġi, uliedi, il-ħajja tiegħi, dak li għandi, dak li Alla jipprovdili, ħobżna ta' kuljum għatina llum huma mezzi. Imma jien nista' nagħmel il-marti Alla tiegħi, il-uliedi Alla tiegħi u l-flus flok Alla. Qed taraw fejn hu l-iżbal? Meta l-mezz isir l-iskop ta' ħajti. U l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja tiegħi illi ngħid jien l-għażla tiegħi dak li jibqa' mhux li jispiċċa. Jien ngħix għal dak li ma jispiċċax. X'jista' jiġri? Dak li qegħdin naraw. Il-profeta Amos kien profeta li kien imiss ma' profeta kbir Ġeremija. Kien ral dal-profeta biex jgħalqulu ħalqu jitfgħu ġobejr bla ilma għax kien inigżilhom il-kuxjenza tagħhom. U hawnhekk dal-profeta jgħid intom li kibritilkom raskom u għamiltu l-but Alla tagħkom, intom tikkalpestaw iż-żgħir, taf ġuħ, ittemmuh il-fqir tal-pajjiż. U xtejdu meta se jgħaddi l-qamar ġdid ħalli l-qam ħinħaltuh mal-karfa u x-xekel u l-keffa tal-miżien nagħmlula ċomp minn isfel biex l-fqir u l-armla neħdulhom dak li hu tagħhom. Ma kienx hemm benefiċċji soċjali, imma Alla jaqbes għall-iltim, Alla jaqbes għall-armla, għax jekk il-ġilju tal-widien ilibsu sabiħ
u jekk l-asfur tal-bejt ma jitraskurax. Alla ma jridx illu jkun hawn xi ħadd li jaħseb li sar Alla mess is-sema bidejh u jibda jara l-kulħadd dubbien u jafġu, mhux biss jafġu, jisolħu. U dik ngħidu l-ġustizzja u dik Alla ma jridix. Għax jekk inti taffeċ il-minu dajjef, kif Alla se jarfa lilek li inti dajjef l-iktar meta taqa' fid-dnub u tiċħat lilek innifsek l-oħrajn u lill-Alla. Din importanti. Tixxukjaw xruħkom. Meta taraw minn l-innoċenti, il-minu dajjef, il-minu fqir, jiġi kalpestat. Din ħafna snin qabel il-miġġa ta' Kristu u din kienet is-seħħ. U x'jgħid iktar? It-tiena qari miktub lil Timotju. U jgħidilna San Pawl, nixtieq indur lejkom biex intom terfgħu idejkom lejn Alla, mhux imċabsin bil-ħażen, idejn indaf u tagħmlu talb u suppliki u orazzjonijiet u radd il-ħajr u meta tkunu titolbu ftakru fis-slaten f'dawk li għandhom xi awtorità. Għaliex? Ħalli nkunu nistgħu ngħaddu ħajja fil-kwiet. Imma aħna ħajja bla kwiet, ħajja mimlija kwiet. Mhux fil-kwiet, ħajja mimlija tiċpista demm għandna. Ħajja mimlija fejn lill-Alla poġġejnieh fuq xkaffa u warabnieh. Imbagħad niftakru fih meta niġu darna mal-qajt le Alla tiegħi mhux tażejjed min-nies u għalhekk id-dinja daħlet f'ħafna nkwiet. Għandna nkwiet bejnietna, għandna nkwiet fis-soċjetà tagħna. Infittex kif ħanfotti, infittex kif ħanaffeċ, infittex kif mhux ħanħalli l-paċi, nifred familja. Il-dawk l-uliet nisir ilhom il-missierhom, jew l-ommhom, kemm għandna nfedeltà. U l-mulej qed jgħidilna tolbu biex tgħixu fil-kwiet. U l-Madonna ta' Pinu ddur lejna aħna l-familja tagħha. Dini omna u tgħidilna qalbek biex inimimlija ħej. X'qed tfittex biex timla l-qalb tiegħek? Dak li llum hemm għada mhux hemm, dak li ma jxebbax, qed poġġu l-ilma imdardar fi bjar li huma mxaqqejn dik qalbek. Il-Madonna ta' Pinu qed iddur lejna u jgħidilna l-isbaħ miraklu li nista' nagħmel fik li kollok il-paċi, li nagħtik il-libni Ġesu, li tidħolaw u tant tħoss il-paċi li hemm barra ma tinsieħx lill-Alla tal-paċi. Ejju nkomplu nitolbu għal xulxejn. Hekk nitolbu biex id-dinja li qabdet din ir-rotta lill-Alla x'nambih. Dak mhux għax ma mhux qudies il-ħadd, jew għax ma ngħidx rużarju, għax aħna tħallna fi stil jien Alla u ma jindaħal li ħadd. U mhux billi tgħiduli hekk nirraġunaw anke kif ma ngħiduhx. Hekk ngħixu anke kif ma nesprimuhx. Għax fil-fond ta' qalbna jgħidu lill-Alla ma ngħaddix mingħajru u nkun żbaljajt. Ejjew nkunu nies bil-għaqal u nħarsu lejn ir-realtà sħiħa ta' dak li għandi bżonnu bħala mezz biex ngħix u ta' dak il-veru li jibqa' li huwa skop ta' ħajti. L-imħabba, dik l-imħabba li ma tmut qal paċjent o Ġesu tiegħi ħlaqtni għalik u di qalbi ma ssibx paċi qabel tistrieħ fik. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollu. Ħala jis-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier bih sar kollox.
Iżel mismawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Sant minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuha lina, bata taħt Ponzju Pilat, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja, jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li jum weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem f'omm il-profeti, knisja waħda, qaddisa, kattolika apostolika. Nistaqar ma' mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet. Nistenna qawma mill-imwiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Issa nistedinkom biex inħallu dil-kelma taħdem ġo fina. U xirridu nagħmlu? Nitolbu l-Ispirtu Sant. Kella tibqa' xi ħaġa tan-nies. Kiew nitolbu l-Ispirtu Qaddis jgħallimna nitolbu. Għal Papa Ljun, nitolbu għall-isqof tagħna Anton li dal-waqt jibda żjara tiegħu qalb l-emigranti tagħna l-aktar ta' Sydney u Melbourne fl-Awstralja. Tolbu għas-saċerdoti li se jippritkaw il-lejla u għada l-katekisti. Aħna li ngħidu xi kelma ta' ġid. Ibni minn tixħat tmur il-Knisja, jien nitlob għalik. Ekkejjew nitolbu propju biex din il-Knisja tkun il-Knisja tat-tama li tant għandha bżonn id-dinja. Nitolbu. Ma nistgħux ninsew minn das-santwarju ta' Pinu l-Mintila fil-paċi. Jiġu nies mill-qrib u mill-bot jgħidulek, Fader, friġlejn il-Madonna sibt il-paċi. U għalija dak l-ikbar miraklu, il-miraklu tal-qalb. Ekkejjew nitolbu biex il-Madonna tina l-fejqan u s-serħan. Is-serħan biqrara tajba għal minu miġġielet miksur ma' Alla. U l-fejqan għal min għandu bżonn il-fejqan fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Sabiħ li tara żgħażagħ, familji żgħar, tfal, babies li neħduhom magħna l-Knisja, it-trabi, ekku nitolbu għalihom. Nitolbu għal dawk il-mamis li jixtiequ wilt dawk il-koppji. Tolbu għaż-żgħażagħ tagħna, tfal li dil-ġimgħa se jibdew il-formazzjoni skolastika. Tolbu għall-għalliema, s-sistema edukattiv. Nitolbu biex ikollna formazzjoni holistika, mhux intellettwali biss, imma tal-bniedem sħiħ. Dini għall-edukazzjoni, dini għall-formazzjoni, għal dan nitolbu. Ismana. Fiskiet nagħmlu t-talba tagħna. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex niksbu s-sagramenti tas-sema, dak li bħalissa
qed nistqarruh minn qalbna bi Kristus Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq u niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bibnek l-Ażiż Ġesu Kristu. Għax bid-demm ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ġbart miegħek il-luliedek, dawk l-ulied li jissuppervja u d-dnub kien xerret għalhekk mal-anġli u l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek. Qaddis. Hosanna fl-oli tasma. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata minn rajh ibati ħal-ħobs. Radd il-ħajr qasam tali disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likum. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi. Reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi kull darba li xorbu dal-kalċi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr. Int oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-benefatturi mejtin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek ħen għalina il-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqazzom Malla Marija, San Giusepp, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalina li nemmnu hawnhekk hawn Ġesu. Hawn Ġesu. Namlu l-qalb u intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni jatina fit-tiba l-ħnina tijak paċi. Mulejat il-paċi tijak il-qalb tana, il-familji tana, l-art welidna, l-dinja, partikolarment fejn hemm il-gwerer, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub maħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U lej Ġesu dak li l-apostli qed tgħidu lilna, inħallilkom islimna tikom il-paċi tiegħi, tħarix lejn dnubietna ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slima, għatija laqda li trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi il-xulxin. Bil-wief qasal ħin ta' taqrbin u ngħidu flimkien. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċ. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Mistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħek. Ejt kelma waħda u ruħi tkun infil. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu iħarsuna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Taqrbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok illi tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. O Ġesu, la tħallina qatt ninferet minnek. Grazzi Sinjur Alla u waħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Li dejn tiegħek, il-qalb tiegħek,
Gesù Sultan, o Gesù Mahmud, Shvat Saunek, Nil Nalbog, Liwrajk Meshi, Lat il-Ar Natuk, Lierġin Milat Wajdin, U bimħabtek mimlin. Nindunaw x'għamilna, nindunaw li Ġesu ġie fil-qalb tagħna u nadurawh u nirringrazzjah. Grazzi Sinjur Alla, waħfir li Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej, int titmana b'da s-sagrament imqaddes fit-tiba tiegħek għatina l-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu il-frott tal-fejqan li inti tajtna bi Kristus Sidna. Intom ħerġin mill-Knisja din in-naħħa hemm dik li ngħidula littra tas-santwarju l-bulettin. Billa ħanibdew sena pastorali ġdida f'Ottubru għandkom miktub meta ħanejdu t-talb tas-salmi hawnhekk x'ħin jingħat l-Anġelus, x'ħin ikun hawn il-qrar, il-quddies. Hekk hemm il-programm kollu marbut ma' sena pastorali ġdida biex hawnhekk nagħmluh kemm jista' jkun post ta' spiritwalità fl-aħħar tal-quddiesa għal min jixtieq minkom mhux bil-fors, imma partikolarment għalikom li qed issegwuna permezz ta' UTV jew il-mezzi tas-santwarju, il-mezzi soċjali, se ngħidu 3 Ave Marijiet. Jiena tlabt għalikom bħallum ġimgħa ftit ġranet ilu, kont friġlejn il-Madonna tal-Urt u friġlejja ddedikajt dan il-ministeru tagħna kemm tiegħi u kemm ta' Dunkarm li kien hawnhekk jenni ħalli nkunu nistgħu naqdukom bħala familja li taqdi fis-santwarju. Nirringrazzja lis-sisters, il-helpers tas-santwarju u nirringrazzja lilkom għal mod kif titolbu u għal mod kif tippruvaw iżommu dil-laqda tagħna mal-Madonna. Kull nhar ta' Sibt ikun hawn l-adorazzjoni, nibdew għas-6:15 u r-Rużarju. Wara min jixtieq minkom fejn hemm trabi xi grazzja speċjali jew tixtiequ titolbu miegħi se nidħol fil-kappella u nitolbu l-barka tal-Omm, il-barka tal-Madonna għal ftit mumenti. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.